Permezz ta' stqarrija d-deputati li sfiduċjaw lil Adrian Delija nidew il-kampanja għat-tellieqa għall-kap. Huma sejħu lilhom infushom bħala l-maġġoranza assoluta tal-membri parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. Fissru kif dan hu mument storiku għall-Partit Nazzjonalista fejn tinbeda paġna ġdida b'partit kredibbli organizzat u maqut. Tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil li jridu jtajru ras Delija qalu li l-paġna ġdida se tpoġġi partit post għal kulħadd. Id-deputati li sfiduċjaw lil Delija qalu li d-deċiżjoni li ttieħdet mill-Kumitat Eżekuttiv kienet deċiżjoni oħra importanti li permezz tagħha l-Partit Nazzjonalista ikun jista' joħroġ mill-perjodu ikraħ u diffiċli li sab ruħu fih u jkollu elezzjoni għal kap ġdid sal-aħħar tas-sajf. Forma ta' messaġġ ta' kampanja d-deputati ribelli bdew jimbuttaw lejn vot ta' elezzjoni għal kap ġdid. Kull kunsillier se jkollu ċans li jagħżel it-triq il quddiem għall Partit Nazzjonalista jew elezzjoni miftuħa fost kandidati ġodda għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista jew inkella tiġrija fejn Adrian Delija itellaq waħdu. Qalu li d-deċiżjoni biex issir tellieqa għal kap hija fl-interess kemm tal-partit kif ukoll tal-pajjiż. Intant mal-bidu tal-laqgħa tal-Eżekuttiv tal-ħamis filgħaxija, il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija talab biex il-ġimgħa 31 ta' Lulju jitlaqqa il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista sabiex jitlob għal vot tal-kunsilliera ħalli tliet ġimgħat wara titlaqqa konvenzjoni ġenerali u jittieħed vot ta' fiduċja fil-kap mit-tesserati. Ftit wara dawk kontra Delija rridu jresqu mozzjoni ta' sfiduċja fil-kap fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Dawn iż-żewġ affarijiet ma saħħux għaliex fl-Eżekuttiv Nazzjonalista ġie deċiż mod ieħor.